Għad-deputat nazzjonalista Charles Azzopardi li l-Partit Laburista jitqabbel ma' satanizmu mhux kumment estremist. Dan ikkonfermah waqt konferenza tal-aħbarijiet meta ġie mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar jekk jaqbilx mal-kummenti ħorox u dispreġjattivi li għadda Paul Bonello dwar il-Partit Laburista fl-għoluq tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Bonello il-ħadd li għadda qal il-Partit Laburista u taħlita ta' orġja ta' patti sataniċi. Però Azzopardi bi skuża lesta fil-komma kien prontu qal li hu ma attendix għal dan il-Kunsill tal-Partit tiegħu stess u għalhekk ma jistax jikkummenta. Narħat ma stajx nittendi għal-Konsil Ġenerali. Fl-istess nifs meta pressat mill-ġurnalista tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One, Azzopardi viżibilment skomdu ipprova jarmi lil Bonello u qal li dan ma jagħmilx parti mill-partit tiegħu. Dan eżattament kif għamel l-istazzjon uffiċjali nazzjonalista Net News, kif l-ewwel nefaħ dak li qal Paul Bonello iżda wara meta nduna li għax-xaqa kien kostrett ibiddel l-artiklu. Imma fl-aħħar mill-aħħar id-deputat Azzopardi xorta spiċċa jfattara. Ma taħsibx li kien kumment estrem minn Paul Bonello imma. Naħseb li. Sa dan it-tant fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, id-deputat nazzjonalista Azzopardi intilef diskors ta' esterizmu fejn lanqas ta' ċans li l-kollega tiegħu Ivan Vassallo Ħaġi ma' ġembu iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Fil-fatt f'mument minnhom infex fajjat li ma bħalu u saħansitra mar lura b'aktar minn 500 sena meta pajjiżna rebaħ l-assedju l-kbir. Irbaħna l-tiranni, irbaħna l-torok, irbaħna l-fewdatari, keċċejna l-Franċiżi.